B'investiment ta' 7 miljun euro parti minnhom fondi Ewropej tnieda proġett biex jissaħħaħ l-apprentistat fl-MCAST. Dan il-proġett jikkonsisti f'taħriġ li se jiġi offrut lil madwar 400 kumpanija li jagħtu apprentistat lill-istudenti tal-MCAST. Dan biex il-kumpaniji jkunu mħarġa jkollhom għarfien dwar l-importanza tal-apprentistat għat-trawwim tal-istudenti fl-industriji. Preżentament hawn mal-1400 kumpanija minn industri differenti li joffru opportunità ta' apprentistat li 3000 student tal-MCAST li jkunu qed isegwu kors vokazzjonali. Fost il-kumpanniji hemm minnhom ġejjin mis-settur farmaceutiku, tal-inġinerija, tat-teknoloġija informatika u tal-kostruzzjoni fost oħrajn. Martin Borg, direttur għall-apprentistat, qal li se jiġi ddiżinjat programm ta' taħriġ li se jkun online sabiex minnu jitħarġu l-kumplament tal-kumpanniji li joffru t-taħriġ. Dan il-proġett l-iskop tiegħu huwa li jilħaq livell ta' kwalità fuq dak li aħna ngħidulu work-based learning fosthom l-apprentistat. L-idea hija li jinbena competency framework biex il-kompetenzi ta' postijiet ta' xogħol aħna nkunu nafuhom u bekk qed nersqu viċin ħafna anki mal-industrija. L-MCAST li taħdem jitfit mal-Kamra tal-Kummerċ u l-Kunsill Nazzjonali għall-Ħiliet bil-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb qal li dan il-programm se jkompli lil kumpaniji u negozji joffru esperjenza aħjar għall-apprentisti. Hemm ovvjament ħafna żgħażagħ li jixtiequ li l-edukazzjoni tagħhom issir fuq il-post tax-xogħol through vocational training. U nirrealizzaw li l-industrija allura għandha parti essenzjali importanti x'tista' tagħti biex titrejn il dawn in-nies, il dawn iż-żgħażagħ biex ikunu tajbin fuq ix-xogħol tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo faħħar dan il-programm li se jsaħħaħ l-apprentistat. U tkellem fil-kuntest li 60% tal-istudenti fl-iskola sekondarja għażlu suġġetti vokazzjonali u applikati. Dan fil-waqt li s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia tkellem dwar kif il-Fondi Ewropej qed jintużaw għal skop edukattiv u biex ninvestu fil-ħaddiema. Allura bil-Fond Soċjali Ewropej u bil-Fondi Ewropej anke permezz ta' dan il-programm ta' 7 miljun euro ta' fondi Ewropej qed inħarġu allura il-workforce preżenti u nippreparaw dik futura biex ikunu jistgħu jilqgħu jkollhom il-ħiliet neċessarji għall-industri mhux biss dawk li għandna llum imma wkoll l-industri l-ġodda ta' żmien li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.